fi frar li għadda kena l-opportunità li morru fi Strasburgu, fi Franza, fejn morna anka fil-Parlament Ewropew. Sajna nitkellmu wkoll u ninvolvru ruħna f'dan ix-xogħol importanti ħafna u esperjenza li ma ninsaqat għax għadni sal-lum insemmi anka lill-familti u li vera ħadd pjaċir imur nagħmilha. F'dak il-mument ħassejt nisni kont qiegħda f'ħolma ma stajtx nemmen, bdejt nisni merżaq bħal ma stajtx nemmen li konna rbaħna, imma meta ġie żmien li wasalna Strasberg u hekk ħassejtni iktar eċitata u meta wasalna ġew il-Parlament jisni kelli apprezzament ħafna kbar għax-xogħol li jagħmlu dawn ir-rappreżentanti tagħna u għad-deċiżjonijiet kollha diffiċli u faċli li kienu qed jagħmlu f'dak il-ħin. Kienet waħda li żgur qatt min ħaninsa u kienet waħda li naħseb hija l-aktar ħaġa li hija għamlet impatt f'ħajti naħseb. Esperjenza brillanti, tassew onorati li morna. Esperjenza vera edukattiva, sabiħa, tħalemt ħafna orna xi nikber kollha. Kienet esperjenza surreali, jisek no matter kemm tkun preparajta liha xorta hekk kont impressjonata kemm hu post kbir u li ħassejt nisni MP kienet esperjenza li mhux se ninsjaqat. Dawn l-istudenti Maltin mill-Iskola Sekondarja St. Dorothy f'Ħażebbuġ ftit tal-ġimgħat ilu żaru l-Parlament Ewropew fi Strasburgu, Franza. Dan wara li f'Jum l-Ewropa f'Mejju tas-sena li għaddiet rebħu il-kwiż finali fl-Uffiċċju tal-Parlament Ewropew il-Belt. Riżultat ta' dan 24 studenta u żewġ għalliema fosthom Michel Camilleri ħadu sehem fil-programm prestiġjuż Euroskola fil-Parlament Ewropew. 3 snin ilu bdejna f'Citizenship li huwa suġġett li nagħlem jiena nagħmlu l-EPAS li huwa programm bażikament European Parliament Ambassador School li jgħallem istudenti fuq l-Unjoni Ewropea. Hemm topics differenti bħal pereżempju tgħallem fuq il-valuri, fuq kif taffettwak l-Unjoni Ewropea on a daily basis, l-istorja tal-Unjoni Ewropea kif bdiet. Kif spiċċajna mill-programm kien hemm quiz fejn għażilna 5 studenti li rrappreżentaw l-iskola tagħna u dawn imbagħad ikkompetu ma' skejjel oħrajn li huma wkoll għamlu dan il-programm. Kienu 8 skejjel kollox. U skola tagħna sena l-oħra rebħet u bħala premju tagħhom premju li marru Strasberg biex jipparteċipaw f'Euroskola. Permezz ta' din l-esperjenza, l-istudenti esperjenzaw il-ħidma tal-Europarlamentari billi ħadu sehem f'dibattiti relatati mal-Unjoni Ewropea u kollaboraw ma' sħabhom minn madwar l-istati membri kollha. Tkun id-dar forsi tara l-aħbarijiet, tkun qed tisma' ħafna nies jgħidu għamlu deċiżjoni għal xi ħaġa u għal xi ħaġa oħra u inti ma tantx tkun qed tifhem dak il-ħin anki tkun qed żgħira ta' daqsi, imma meta aħna konna hemmhekk fil-Parlament aħna konna qed nivvotaw għal ċertu dibatti aħna stess, konna qed niddibattu bejnietna. U f'dak il-moment jisni ħassejt kelli apprezzament ħafna kbar għal dawk għal deċiżjonijiet kollha u ħassib li jidħlu biex jgħażlu jekk ħajaqblux jew le. Jiena naħseb li l-Unjoni Ewropea għandha tinvolvi aktar iż-żgħażagħ jew nies għadhom żgħar fil-proċess tal-kif siru d-deċiżjonijiet għaliex huma ħajkunu l-ġenerazzjoni li jmiss. Li naraw iktar nisa jilħqu jagħmlu iktar suċċess. Kienet isa esperjenza li inti tista' tkun dak il-persuna li inti ma bżonn tipo titfa' xi maskra fuq wiċċek u tipprova tkun xi ħadd li m'intix. Tipprova tipo turi l-idea tiegħek u min tista' tistħibux tgħidhom, tipo tista' tgħid li tgħid u jew jaċċettaw jew ma jaċċettawx. L-iktar ħaġa li impressjonatni kienet li stajna ninvolvu ruħna fiha anka li jiena żagħżugħa stajt xorta ninvolvi ruħi bħala nkun parti kbira mill-esperjenza kollha. L-Iskola Sekondarja St. Dorothy saret waħda mill-iskejjel ambaxxaturi tal-Parlament Ewropew. B'rikonoxximent għal dan, il-President tal-Parlament Ewropew, Roberta Metsola, żaret l-iskola u ppreżentat ċertifikat lill-istudenti u rringrazzjahom għall-impenn tagħhom li jħeġġu biex iċ-ċittadini anke żgħażagħ Ewropej ikunu attivi. Il-President Metsola qalet li llum aktar minn qatt qabel is-sehem ta' ċittadini huwa kruċjali biex l-Ewropa
taffaċċja l-isfidi li għandha qudiemha. Hija rreferiet għall-istudenti u l-għalliema bħala il-promoturi tal-valuri Ewropej. L-ewwel nett ovvjament huwa ta' onur kbira lina li tiġi Dr. Roberta Mezzola fl-iskola tagħna. Mhux biss għaliex aħna nippromovu il-valuri Ewropej, imma wkoll għaliex hi persuna ta' ispirazzjoni. Aħna hawnhekk għandna girls biss, allura anki l-fatt li ovvjament hija mara u għandha rwol importanti ħafna u dak huwa ta' ispirazzjoni għall-istudenti tagħna u għalina stess. Il-programm e-Pass għandu lan li jgħin l-istudenti jifhmu aktar id-demokrazija parlamentari Ewropea, jipromuovi ċittadinanza attiva u jrawhem għarfien akbar tal-valuri Ewropej. B'madwar 2000 skola ambaxxatur tal-Parlament iċċertifikati 5,000 għalliem u kważi 35,000 student bħala ambaxxaturi madwar l-Ewropa, dan in-netwerk joffri lill-iskejjel opportunità kbira biex jikkomunikaw prattiċi tajbin u jikkoperaw fl-implementazzjoni tal-programm. F'Malta, il-programm huwa koordinat mill-Uffiċċju tal-Parlament Ewropew fil-Belt, fejn matul din is-sena skolastika qegħdin jieħdu sehem 14 skola. Huwa mod kif it-tfal u żgħażagħ ifasslu l-ġejjieni tal-Unjoni Ewropea u x'jixtiequ minnha. Nixtieq li nivolvi ruħi kara nikber u li nkun forsi x-xogħol tiegħi ikun f'dan il-qasam għaliex nemmen li anka nemmen li anka kulħadd jista' jkollu din l-opportunità. Gender equality, equality ukoll. Nixtieq li nagħti vuċi ikbar għal-nisa li nipprova jkollhom vuċi ikbar fil-Unjoni Ewropea u fil-politika ġenerali u li nixtieq ukoll niftaħ nagħti vuċi għal ħsieb l-ambjent f'Malta u madwar id-dinja kollha, nipprova nagħti idea ġodda sabiex inkunu nieħdu ħsieb l-ambjent tagħna ħafna aħjar. Jiena naħseb l-iktar ħaġa li jistgħu jagħmlu hija biex tipo jinformaw iktar tfal jew żgħar biex ikunu jafu iktar fuq il-Parlament Ewropej. Għax aħna is-sena l-oħra biss tallimna fuq u ma tantx konna nafu fuq u kieku konna nafu iktar fuq kienet tkun aktar xi ħaġa li tipo konna niffukaw iktar fuqha. Mod qed titgħallem dan is-suġġett fuq kwalinkwa suġġett fil-klassi u mod imbagħad tmur fil-post fejn dawn id-deċiżjonijiet qed jittieħdu. Ġifieri kienet esperjenza li żgur tibqa' f'qalbna u li hopefully konna esperjenzi oħrajn bħala.